Għana issa naqat il-kap tal-oppozizjoni miċina fit-tmim iż-żjara tiegħu. Dr. Busuttil, nsellmulek? Nsellimlek u nsellem lit-telespettaturi kollha ta' Net Television. Dr. Busuttil, din kienet it-tieni żjara uffiċjali tiegħek kemm ilek kap tal-Partit Nazzjonalista f'pajjiżi ewlenin. Is-sena li għaddit kellek stedina mill-Gvern Amerikan għal żjara fl-Istati Uniti u din is-sena laqgħet mal-Gvern Ċiniż. Kemm importanti li l-partit fl-Oppożizzjoni iżomm dawn it-tip ta' relazzjonijiet. Jina irrid nara l-Partit Nazzjonalista jimxi minn sempliċi oppożizzjoni għal partit illi qiegħed jipprepara ruħu biex ikun gvern alternattiv, biex in-nies jaraw fih partit illi jista' ikun fil-gvern għada bitgħada. Dan huwa l-messaġġ tiegħi f'Malta, imma huwa l-istess messaġġ li jiena wassal fir-relazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista ma' pajjiżi oħra. U kif attint is-sena li għaddiet jiena aċċettajt żjara illi saret li stedina illi saret li mill-Gvern Amerikan, mentri din is-sena propju din il-ġimgħa aċċettajt stedina illi saret li l-Partit Nazzjonalista biex niġi hawnhekk u nżur iċ-Ċina. Dawn iż-żjarat aħna qegħdin nibagħtu l-messaġġ ċar illi l-Partit Nazzjonalista mhuwiex biss partit fl-oppożizzjoni imma huwa partit illi għadha bitgħada ser jerġa' jkun fil-Gvern. Kif tiddeskrivi l-laqgħat li kellek ma' rappreżentanti tal-Gvern Ċiniż u x'kien il-messaġġ tiegħek waqt dawn il-laqgħat? Il-laqgħat li kellna kienu laqgħat tajbin ħafna, kordjali ħafna, il-Gvern u l-awtoritajiet Ċiniżi urewna rispett kbir u laqgħuna ħafna. Il-messaġġ li wassalt lilhom jien hija dan huwa dan. Illi għall-Partit Nazzjonalista kemm fil-passat ir-relazzjonijiet maċ-Ċina kienu importanti u fil-fatt għamilna numru ta' arranġamenti u ftehim bħala pajjiż maċ-Ċina fiż-żmien gvern nazzjonalista. Imma anki għall-futur dawn ir-relazzjonijiet ta' pajjiżna maċ-Ċina għalina xorta ser jibqgħu importanti. U dan huwa messaġġ ċar illi jiena wassalt l-awtoritajiet Ċiniżi illi l-Partit Nazzjonalista anki fil-futur irid ikompli jara t-tisħiħ ta' relazzjonijiet bejn Malta u Ċina. Iċ-Ċina hija pajjiż b'qawwa kbira ekonomika minħabba s-suq kbir tagħha. Dr. Busuttil, kif tara l-futur ta' relazzjonijiet bejn Malta u Ċina fil-qasam tal-kummerċ? Malta għandha possibilitajiet kbar ta' rabtiet kummerċjali u ekonomiċi maċ-Ċina. Li rridu nagħmlu però u li dan is-suq enormi illi hu illum huwa suq dinji, suq globali u t-tieni l-akbar suq fid-dinja nisfruttawh iżjed milli għamilna s'issa. Huwa suq enormi illi huwa fuq livell fejna fien tal-Unjoni Ewropea kollha biex inqablu ma' daqsijiet illi wieħed jista' iqabbel bihom. Jiġifieri Malta għandha kull interess illi issaħħaħ ir-rabtiet ekonomiċi tagħha ma' Ċina u tisfruttom mill-aħjar illi tista'. U dan tagħmlu billi tiġbed investiment miċ-Ċina lejn Malta immanki billi nħajru kumpaniji Maltin sabiex huma imorru u jinvestu fiċ-Ċina u jesportaw lejn iċ-Ċina. Taħseb li l-Gvern Malti qiegħed jagħmel biżejjed biex jisfrutta l-potenzjal kollu ta' relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi? Le, ma naħsibx li l-Gvern Malti qiegħed jagħmel biżejjed u jista' jagħmel ħafna aktar milli qiegħed jagħmel. Għandik eżempji, Malta llum mhijiex biss pajjiż ta' nofs miljun ruħ, imma hija bib għal suq ferm ikbar ta' 500 miljun li huwa l-Unjoni Ewropea. U allura naħseb li rridu nipproġettaw lil Malta fiċ-Ċina bħala pajjiż illi jiftaħlek it-triq għall-Unjoni Ewropea kollha. Naħseb li l-Gvern ukoll mhux qiegħed jagħmel biżejjed biex jgħin li l-kumpaniji Maltin jidħlu fis-suq Ċiniż. U mhux biss biex kumpaniji Ċiniżi jiġu lejn Malta. Hemmhekk hemm potenzjal kbir u nistgħu u għandna nagħmlu ħafna aktar fejna fien, pereżempju fil-qasam tat-turizmu. Għadna ma bdejniex nisfruttaw sew il-qasam tat-turizmu miċ-Ċina lejn pajjiżna. Il-qasam tas-servizzi finanzjarji, jekk tħares lejn il-Lussemburgu, is-sip li qed jagħti ħafna attenzjoni lejn iċ-Ċina sabiex
kumpaniji bbażati fil-Lussemburgu il-qasam ta' servizzi finanzjarji imorru lejn iċ-Ċina u hemmhekk jibnu rabtiet ekonomiċi u finanzjarji ġodda. Aħna għadna mhux qed nagħmlu dawn il-passi. U minflok qed nagħmlu ċertu żbalji bħalma kien żball il-ħatra tal-mara tal-Ministru Konrad Mizzi illi hija ħatra ta' klientelizmu, ta' nepotizmu aktar milli hija ħatra illi qiegħda twassal għal ġid fir-rabtiet kummerċjali bejn pajjiżna u Ċina. Fraħarnet, il-relazzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Gvern Ċiniż kif tiddeskrivija u kif tista' tkompli tissaħħaħ fis-snin li ġejjin? Ir-relazzjoni tal-Partit Nazzjonalista mal-awtoritajiet u l-Gvern Ċiniż hija bħalma kienet relazzjoni tajba. Imma nixtieq nagħmel dal-punt. Hija relazzjoni wkoll mibnija fuq l-onestà u fuq it-trasparenza. Jiena nemmen illi biex inti ikollok ħbiberija ma' pajjiż, speċjalment pajjiż bħalma huwa iċ-Ċina fejn miegħu hemm ċertu diffikultà, trid titkellem b'mod miftuħ, b'mod onest u tajt il-verità u bit-trasparenza sħiħa. Bit-trasparenza illi permezz tagħha iż-żewġ naħat ikunu jafu fejn qegħdin ma' xulxin. Jiena għamilta ċara mal-awtoritajiet Ċiniżi illi ltqajt magħhom illi iva jien irrid rabtiet ta' ħbiberija ma' Ċina, imma dawn ir-rabtiet biex ikunu tassew b'saħħithom u ta' ħbiberija u ta' rispett bejn xulxin iridu jkunu trasparenti u mibnijin fuq l-onestà bejn xulxin. Jiġifieri illi ngħidu lil xulxin tassew dak li naħsbu dwaru. U dan il-messaġġ wassaltu b'mod ċar u m'għandix dubju illi l-awtoritajiet Ċiniżi laqgħuh b'mod ċar, aċċettawh u rrispettawh. Grazzi ħafna, Dr. Busuttil.